Il-kustjoni kollha ma tistax tiġi riżolta madwar il-mejda, sfortunatament, wara li għamilna diversi attentati. L-argumenti li jġibu l-Aġenzija qed jgħidu kemm investew fil-bini, tajjeb, kemm investew fl-apparat, tajjeb, kemm investew fil-żera, tajjeb, daw kollha tajbin. Però issa wara dan kollu kemm l-awtoritajiet, il-gvern jiftaħar b'dan is-surplus, issa wasal il-gvern b'dan is-surplus jistam mal-ħaddiema. Daw il-ħaddiema ilhom issa żmien imdellin, l-ewwel kienu mal-kuntrattur, issa qelbu mal-gvern, l-unika soluzzjoni bdew nagħtu l-messaġġ hemm barra li daw il-familji, daw il-ħaddiema u l-familji tagħhom issa wasal il-żmien li jieħdu parti minn dal-ġid ekonomiku jekk jinħu. Mhux esklus li nżidu jew nħarxu iżjed nazzjonijiet. X'an konfukom fil-fatt, ma tantx Nibdew l-ewwel aħna il-ħsieb tagħna u l-għan tagħna finali huwa li nfuftejn. Dak li rridu aħna. Hemm xi direttivi oħrajn li Huma pjanati iktar direttivi ma nibdew l-ewwel mill-fluorescent u mill-uniformi li jmorru pajjiżana u mbagħad neskalaw skont iċ-ċirkostanzi li jkun hemm fuq il-mejda tan-negozjati jew kif nipproċedu quddiem. xi reactions qed ikolkom imma ġirin. Ir-raġuni għaliex nafuha, imma reactions min-naħa tal-administration tal-leża anke min-naħa tal-gvern jekk hemm xi forma ta' middleman Li ħana f'dal-istadju mal-Aġenzija. Il-gvern dal-istadju ikollu rappreżentanti mbagħad eventwalment min-naħa tal-gvern. Eventwalment nippretendu issa li wara l-ewwel azzjoni li saħaħ titemplinna u jgħidilna isma' kif ħansolvuha, nerġgħu nfehmu l-awtoritajiet x'inhi l-kwistjoni kollha, però żgur ma nista' nitlaqalhom il-pożizzjoni qed nieħdu l-aħħar waħda. Diġà konna flessibbli u ċċaqlaqna xi ftit mill-proposta oriġinali. Però żgur illi jekk ħajibqgħu dan id-dokument li jippreżentawna, żgur ma nista' naslu ftehim.